meta nitkellmu fuq diżabilità, aħna xi dritt tagħna li niddeċiedu. Speċi minn għandu jmut u minn għandu jgħix. Ġieli ħafna drabi li testijiet li nagħmlu fuq l-om u t-tarbija qabel, bħall-ultrasound u ċertu testijiet anke tad-demm, jindikaw li jkun hemm ċertu mart. Illi meta wara li twelet it-tarbija, id-dijanjosi ma tkunx daqshekk severa. Jifiri, ikun hemm ċertu kondizzjonijiet fejn naħsbu li t-tarbija ħatkun batuta ħafna, imma fir-realtà wara twelit u anka meta t-tarbija tkun qed tikber sena sentejn indunaw li s-sitwazzjoni mhijiex daqshekk traġika. It-tieni nett, illum il-ġurnata għaw ħafna jnuna għal tfal b'diżabilità u bis-sapport ta' diversi professjonisti nistgħu ngħinu il dawn it-tfal u dawn il-familji fejn ikun hemm tfal b'diżabilità. Meta d-diżabilità tkun severa ħafna, per eżempju tinsemmi per eżempju każijiet fejn il-moħħ tat-tarbija ma jiżviluppax, tagħna nafu li t-tarbija ħatmut ftit wara li titwielet. U qed jista' jgħid allura għalfejn tħallilhom forsi tbagħti 9 xhur ħa ngħidu hekk. Imma l-istudji wrew illi l-psikoloġija tal-om tkampa aħjar b'dan it-telf meta nħallu l-proċess isir naturali. U inti ma intervjenejx u qtilt it-tarbija. Għax għalkemm it-tarbija nafu li forsi mhijiex ħatejx, imma l-att ta' qtil huwa traumatiku ħafna għall-om u għall-missier u għall-relatives kollha. Insemmu ħafna Down syndrome u għaw ħafna pajjiżi barra minn Malta li jiftaħru li jeliminaw il-Down syndrome per eżempju. Issa ħna għaw ħafna jnuna għal dawn it-tfal u bla jnuna u bil-kura dawn it-tfal qed jaslu għal ċertu livelli ta' intellettualità u anka ħafna minnhom qed ifittxu u jaħdmu fil-fatt. Jiġri aħna xi dritt għadna bħala tobba li niddeċiedu li dawn it-trabi għandhom imutu. Per eżempju, qed insemmu marda komuni illi ħafna drabi barra minn Malta jsir l-abort fuq dik din is-sitwazzjoni.